Is-sena li għaddiet kelli x-xort inżur il-patrijiet tagħna fil-Libanu. Beirut ħarissa sfortunatament ma stajtx immur fin-nofsinhar tal-Libanu fiż-żona ta' Tir u Sidon minħabba il-bombardamenti tal-Armata Iżraeljana propju fin-nofsinhar tal-Libanu. Tir u Sidon insemmihom għaliex il-Vanġelu ta' nhar il-Ħadd iġibilna lil Ġesu preżenti propju f'din ir-reġuni. Insellmilkom u nistedinkom għal 299 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Interessanti fil-kuntest tal-Vanġelu skont San Mattew, qabel ma Ġesu jitla fl-inħawi ta' Tir u Sidon, Ġesu kellu battibekki kbar mal-kittieba u l-Farizej fuq l-interpretazzjoni tal-liġi ta' Mosè. Issu bħal donnu Ġesu bi kliemu joħodha kontra l-eluq tal-moħħ u tal-qalb tal-kittieba u l-Farizej li spiss kienu jeqdew bil-liġi ta' Mosè mhux biex jagħmlu ir-rieda tal-Alla imma biex jagħmlu fattihom. Għal ftit żmien Ġesu jitla f'art pagana, Tir u Sidon fin-nofsinhar tal-Libanu kienu meqjusa bħala art pagana. Imma anki hemm Ġesu minħabba l-fidi ta' mara Kananija Siro Feniċja jagħmel miraklu, anzi jagħmel eżorċiżmu bis-saħħa tal-fidi ta' Omm. Dawn l-inħawi fil-fatt hija mara pagana mhux ludija illi tara fil-qawwa ta' Ġesu mulej tgħidlu bin David fejn jaqli lill-binti li għandha xitan fiha. U Ġesu jibqa' ffukat fuq il-missjoni tiegħu u bid-diskors tiegħu magħha jgħidilha muġi l-ewwel biex ixandar l-aħbar it-tajba lill-ulied, jiġifieri lill-poplu il-magħżul. Immi tibqa' tinsisti b'fidi kbira, kważi kważi li ddejjaq mhux tant lilu imma lill-apostli li jinsistu miegħu biex jeħles minnha. Ituri l-fidi tagħha. Meta wara li Ġesu jgħidilha mhux sewwa li l-ħobs jingħata lill-kliepi tgħid li manki l-ġriewi jieklu minn taħt il-mejda. Tixbija qawwija ħafna li Ġesu jara fiha fidi qawwija ta' Omm li trid il-fejqan u l-ħelsien ta' bintha. Il-fidi tiegħek kbira mara, bintek fieqet. X'eżempju sabiħ ta' fidi. U forsi jenna nsaqsu lilna nfusna bliema saħħa ta' fidi nersqu lejn il-mulej Ġesu li mgħallem il-mulej tal-istorja tagħna. Għandna dik l-istess fidi tal-mara Siro Feniċja, ta' mara barranija, pagana, mulej kattar fina id-don tal-fidi. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.